A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, church trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nġabru f'dan il-moment ta' talb, aħna fejn aħna, inti fejn inti, jekk jew narfu l-preżenza ta' Alla, jew nitolbu mulej Alla tagħna sabiex inkomplu f'din it-triq ta' trasformazzjoni li l-mulej kontinwament qiegħed isejħilna għalija. Trasformazzjoni fl-imħabba, għalhekk aħna narfu iktar l-imħabba tal-mulej, narfu kemm aħna wkoll midinbin, għalhekk jien nitolbu maħfra lil Alla. U nitolbu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mqazza Marija dejjem Verġini, il-Anġlu Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfirna d-dunubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. L-lum qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' San Bonaventura, Isqof u Dottur ta' Knisja. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tad-daħla tal-Isqof San Bonaventura fis-sema, nitolbuk u Alla li tista' kollox li nimxu l-qudiem bit-talim u l-għerf tiegħu. U nħabbirku bla qiegħda biex insiru nixbħuh fil-ħeġġa ta' mħabbtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien kien hemm raġel mit-tribu ta' Levi li ħabb martu lil waħda min-nisel ta' Levi. Il-mara tqalet u wildet iben. Billi rat li kien tifel sabiħ, żammitu moħbi għal 3 xhur. Meta ma setax taħbih aktar, ħadet qoffa tal-papiru, dilkita bil-qatran u żift. Qegħdet it-tifel fiha u qegħditha qalb is-simar f'xatt ixmara Nil. Oħtu qadet ftit il-bogħod biex tara x'se jiġrilu. Niżlet bint il-Farawn biex tom fin-Nil. Waqt li l-qaddejja tagħha kienu jitlajjaw fuq ix-xatt ixmara. Remħet il-qoffa f'nofs is-simar u bagħtet għaddejja ġibiela. Malli fetħitha rat it-tarbija u t-tifel kien qiegħed jibki. Tħassritu u qalet, dan hu wieħed minn ulied l-Ebrej. U oħt it-tarbija qalet lil bint il-Farun, trid immur insejjaħlek waħda mill-imredda tal-Ebrej biex treddalek it-tarbija. U bint il-Farun wieġbet, mur, u xbejba marret u sejħet lil-omm it-tarbija.
u qaltila bint il-Farun ħul din it-tarbija u reddaħħieli u jiena nħallsek kemm ikun ħaqek. U l-mara ħadet it-tarbija u reddeta. Meta t-tifel kiber ħadetu għand bint il-Farun li kienet qisu tagħha u semmietu Mosè għax qalet salvajtu mill-ilma. Darba waħda Mosè meta kiber mar ħdejn ħutu u ra x-xolibes tagħhom u lemaħ lil wieħed Eġizzjan isawwat lil wieħed mill-Ebrej ħutu. Dar u ħares madwaru. Ra li ma kien hemm ħadd iżjed qatel l-Eġizzjan u difnu fir-ramel. L-għada reġa' ħareġ u ra żewġ tilġiel Ebrej jiġġieldu u qal lil ħati għala qiegħed taħbad għal sieħbek u dan wieġbu min qiegħdek kapu mħallef fuqna jaqgħu trid toqtolni bħal ma qtilt l-Eġizzjan. Mosè beża u qal mela jafu b'din il-ħaġa. Malli l-Farawn sema b'dan fittex lil Mosè biex joqtlu, imma Mosè ħarab u mar fl-art ta' Midjan. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien għamlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla. Sibt ruħi maddas f'ħama font. Ma hemmx fejn inserraħ riġlejja. Sibt ruħi fil-mawoli, il-mewġ qed ikaxkarni. Flimkien għamlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla. Imma jien lilek nitlob mulej, meta jogħġbok o Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda tas-salvazzjoni tiegħek. Flimkien għamlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla. Imma jiena msejken u batut. Terfani o Alla is-salvazzjoni tiegħek. Infaħħar l-isem ta' Alla blana. Inkabru bana tarat il-ħajr. Flimkien għamlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla. Ek jaraw li msejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla. Għax jisma' l-fqajrin il-mulej ma jistmerx l-imjasrin tiegħu. Flimkien għamlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Il-mulej magħkom. Qajjem l-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qabad iċċanfar bi sħiħ li bliet li ma wrewx indiema minkejja l-ħafna mirakli illi kien għamel fihom. Ħażina lik, Korazajn, ħażina lik, Betsajda, għaliex kieku l-mirakli illi saru fikom saru f'Tir u Sidon, kieku ilhom li jurew indiema bl-ilbies tal-ixkejjer u l-irmiet. Iżda ngħidilkom li jum il-ħaq se jkun eħfef għal Tir u Sidon milli għalikom. U int, Kafarnaum, taħseb illi se titolla fis-sema? Sal-qiegħ nett għad tinxteħet? Għax kieku l-mirakli li saru fik saru f'Sodoma, kieku għada wieqfa sal-lum. Imma ngħidilkom li jum il-ħaq se jkun eħfef għal Sodoma milli għalik. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. F'dan moment il-mulej Ġesu idur lejn dawn li bliet li fihom huwa wassal l-aħbar tajba. Ġesu wettaq sinjali il-mirakli ta' fejqan, ta' ħniena. Ġesu jagħmel mirakli mhux biex jagħmel xi show, imma biex permezz ta' dawk is-sinjali in-nies ikunu imsejħa biex jikkonvertu, biex jinbidlu, biex
ikunu persuni iktar li jħobbu, li jħennu, inkunu persuni li nħennu, li niġġudikaw inqas, li nħennu għal ħaddieħor. U għalhekk minkejja li Ġesu għamel bosta mirakli f'dawn l-irħula u l-bliet, in-nies ma nbidlux, ma konvertewx. Donnu il-familjarità għamlet lil dawn in-nies indifferenti għal qawwa ta' Ġesu. U għalhekk mulej Ġesu irid jurina permezz ta' San Mattew illi mhux kemm inkun qrib Ġesu li jgħod, imma kemm inħallih iqanqal fija irrida illi ninbidel. U għalhekk ejjew nsaqsu lil nfusna. Aħna, inti, jiena, familjari ma' Ġesu, familjari anka reliġjożament u spiritualment ma' Ġesu, fil-qudiesa, fiċ-ċelebrazzjonijiet, f'tant forsi festi li jsiru. Imma l-familjarità, dil-familjarità qiegħda tgħinna biex inkunu dixxipli leali ta' Ġesu, li insiru persuni li nħobbu, illi nagħtu każ il-bżonnijiet tal-oħrajn qabel bżonnijiet tagħna. Xi ħaġa li jridu kontinwament niċċelenġew lil nfusna biex nibqgħu nfittxu illi ma nidrawx lil Ġesu, ma nkunux imtarxin, illi ruħna ma tkunx imtarxa, jisu bħalli kieku ma jaffettwa xejn, il-grazzja ta' Ġesu, l-imħabba ta' Ġesu ma taffettwanix. Wala kejjew nitolbu l-mulej Ġesu l-ewwel nett jenna narfu il-preżenza tiegħu. Narfu il-preżenza tiegħu, l-imħabba tiegħu illi hu itħobbna, itħobb in-nies, itħobb il-ħaddieħor. Kif Ġesu huwa preżenti fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U li nkunu qrib tiegħu, imma l-familjarità tagħna miegħu mhux talli ma twassalniex għall-indifferenza, qisu bħalli kieku imtarxin mill-grazzja tiegħu, imma nkunu nħalluh jibdilna. U aħna nikbru fir-rieda, rridu iktar li ninbidlu li nsiru nixbħuh. Nitolbuk għalhekk għall-imam din kollha, għall-Knisja tiegħek kollha mulej, sabiex nkunu xhieda kontinwa tal-imħabba tiegħek kull fejn inkunu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej sabiex tipproteġi lil dawk l-aktar vulnerabbli fost l-iktar tfal u żgħażagħ minn tagħlim qarieq, minn attitudnijiet ħażina, minn dak kollu illi ma jgħinniex ngħixu l-ħajja u l-ħajja bil-kotra kif tixtieqna inti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda u għall-anzjani li jinsabu waħedhom, provdilhom mulej persuni illi jħobbuhom u għatihom mulej l-għajnuna tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-irwieħ tal-mejtin kollha sabiex tagħtihom lena ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U anqal fil-poplu tagħna indiema biex insiru poplu li jħobb iktar, li jimportaħ iktar mill-bżonnijiet ta' xulxejn. U bekk nikbru fil-vera paċi bejnietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jew fiskiet inresqu it-talb tagħna. Grazzi mulej tal-kelma tiegħek,
u kompli ibdilna, kompli trasformana. Wejna sabiex aħna nikbru fir-rieda illi nimxu warajk. U dan nitolbulek missier bi Kristus Sidna. Amen. Nitolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkir ta' San Bonaventura biex bihom naqilgħu l-għajnuna u l-ħniena illi aħna nittamaw minn għandek bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem illi tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irradulek ħajr bi Kristus Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkir ta' San Bonaventura int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewit. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mingħajr ħibati ħal-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi illi jingħata għalikom. Ekku kol war li klaħa l-kalċi reġġarad dil-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan hu l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajja x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kont għandna nitolbu,
li l-Ispiritu s-Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem mill-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxejda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa il-Jun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar mulej ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Mulej ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini imqazza Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Bonaventura u l-qaddisin kollha illi għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek, Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu s-Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Mulej eħlisna minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna il-qegħdin nistennew u nittamaw fil-għena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom il-paċi tiegħi. Tħares mulej lejn dnubietna iżda ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek u għati jaslimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidina Ġesu Kristu jkun jisru lilna li se nitqablu bihom mal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulejja tagħna inti tajjixna bil-ġisem qaddis quddiem għażiż ta' ibnek. Għamel niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-mister qaddisa bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberkom il-mulej Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ci siamo. È iniziata l'avventura della giornata mondiale dei bambini. Flimkien ma' ħafna tfal oħra niltaqgħu mal-Papa u jkollna esperjenza sa' knisja ħafna iktar miftuħa, ħafna iktar maquda. Opportunità kbira u mhux ta' min titlifa. Ci siamo radunati per dare il calcio di inizio a un movimento di bambine e bambini che vogliono costruire un mondo di pace, un mondo che ha un futuro perché vogliamo prenderci cura dell'ambiente che ci circonda. Il motto di questa giornata mondiale dei bambini è una frase presa dalla Bibbia. Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Lo diciamo insieme? Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Dio è novità, sempre il Signore ci dà la novità. Cari bambini, andiamo avanti e abbiamo gioia. La gioia è salute per l'anima. Gesù ha detto che vi vuole bene. Gesù vi vuole bene? In voi bambini
Tutto parla di vita, di futuro. E la Chiesa che è madre vi accoglie, vi accompagna con tenerezza e speranza. Bravi! Che Dio vi benedica! Che Dio vi benedica! Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma tal-tana, ħlesen u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana, ġesu li t-tuletarina u tkun bnidem bħalna. U ġesu tije jaħfirna d-dunubietna, ħajsna minnajt tal-infern, kull ġena li rikkolla speċjalment il-dak kollha li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misterju minn tal-batija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għaraq l-araq tad-demm. Mis-sejna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema ikda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik maħija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, bika inti fost in-nisa bik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik maħija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, bika inti fost in-nisa bik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik maħija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, bika inti fost in-nisa bik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik maħija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, bika inti fost in-nisa bik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik maħija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, bika inti fost in-nisa bik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik maħija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, bika inti fost in-nisa bik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik maħija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, bika inti fost in-nisa bik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik maħija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, bika inti fost in-nisa bik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik maħija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, bika inti fost in-nisa bik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik maħija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, bika inti fost in-nisa bik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, li kisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfirna d-dunubietna, ħajsna minnajt il-infern. Kull ġenna li rikolla, speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nkontemplaw fit-tieni misterju tal-batija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut ma' kolanna u fraġellawh. Sejna li inti fis-smawiet qaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema jibda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik maħija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, bika inti fost in-nisa bik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik maħija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, bika inti fost in-nisa bik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
سليمة ليك معي بالقدس مملية ملايميك بيك أنت في وسط النساء بيك الفرق تال جفتيك جسو Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة ليك معي بالقدس مملية ملايميك بيك أنت في وسط النساء بيك الفرق تال جفتيك جسو Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة ليك معي بالقدس مملية ملايميك بيك أنت في وسط النساء بيك الفرق تال جفتيك جسو Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة ليك معي بالقدس مملية ملايميك بيك أنت في وسط النساء بيك الفرق تال جفتيك جسو Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة ليك معي بالقدس مملية ملايميك بيك أنت في وسط النساء بيك الفرق تال جفتيك جسو Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة ليك معي بالقدس مملية ملايميك بيك أنت في وسط النساء بيك الفرق تال جفتيك جسو Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة ليك معي بالقدس مملية ملايميك بيك أنت في وسط النساء بيك الفرق تال جفتيك جسو Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة ليك معي بالقدس مملية ملايميك بيك أنت في وسط النساء بيك الفرق تال جفتيك جسو Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria Mysterio Libero Spiritu Santo Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima Orienti Omna l-Kisma tal-Tana Ġessu l-twila tal-jina tkun bnida bħalna Ġessu tijaħ finna d-nubidna ħajsna mnajt l-infejn Kull ġenna l-rikolla speċjalment dak li għandhom bżon taħnija tijak. Konsidew nikontemplaw fit-tielet misterium tal-batija u Sidna Ġesu Kristu kien inkurinat bix-xewk. Mistiedna li inti fis-smawit tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif issemmek daflajt. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna t-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlifna mid-deni, amen. Slima lik maħija bil-grazzi memlija mal-ejmijak, bejka inti fost il-nisa, bejka il-fraq tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik maħija bil-grazzi memlija mal-ejmijak, bejka inti fost il-nisa, bejka il-fraq tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik maħija bil-grazzi memlija mal-ejmijak, bejka inti fost il-nisa, bejka il-fraq tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik maħija bil-grazzi memlija mal-ejmijak, bejka inti fost il-nisa, bejka il-fraq tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik maħija bil-grazzi memlija mal-ejmijak, bejka inti fost il-nisa, bejka il-fraq tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik maħija bil-grazzi memlija mal-ejmijak, bejka inti fost il-nisa, bejka il-fraq tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik maħija bil-grazzi memlija mal-ejmijak, bejka inti fost il-nisa, bejka il-fraq tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik maħija bil-grazzi memlija mal-ejmijak, bejka inti fost il-nisa, bejka il-fraq tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik maħija bil-grazzi memlija mal-ejmijak, bejka inti fost il-nisa, bejka il-fraq tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik maħija bil-grazzi memlija mal-ejmijak, bejka inti fost il-nisa, bejka il-fraq tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria Mysterio Libero l-Spiritu Santo. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima Orina Orienti Omna l-Kisma tal-Tana, Ġesu li twilet li tkun bnidem bħalna, u Ġesu għaffinna d-nubitna ħajsna mnajt il-infejn. Kull ġenna li rikolla speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Kodiplow konsidrew f'erba' misterju minn tal-batija minn Sidna Ġesu Kristu, ġimgħu s-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Mistiedna li inti fis-smawit tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib,
iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u l-inti jomna li kisma tal-tana Ġesu li turi talina li tkun bnidem bħalna u Ġesu tija fin u dnubitna. Ħarisna minn najt l-infern, kull ġenna l-eweħ kolla, speċjalment il-dawk. L-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Konsiderjoni kontemplaw fil-ħames misterjum tal-batija. Nasina Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u għajt l-etzijat ta' agonija miet. Missiena li inti fis-smawiet għaddis isma tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek. Mberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
سليمة لك ما هي بالقدس مملية ملايميك بركة أنت فوسط النساء مبارك الفرت وجفتي جسو Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fissijata l-mewtana, amen. سليمة لك ما هي بالقدس مملية ملايميك بركة أنت فوسط النساء مبارك الفرت وجفتي جسو Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fissijata l-mewtana, amen. Gloria al Messier, l-Iben u l-Spiritu Santo. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. طلبوا في الامكان سليمة ليك سلطانة ومتهنينا حياه اللوة تامتانا سليمة ليك لي لك نايدو اللي شحنة تيرفناتو لتيفا لي لك نايدو اللي شحنة تيرفناتو لتيفا لي لك نيدو احنا اللي نبكو نوفر في داني اللي بتدمخ ايه ملا بقطتانا دولينا دقلانين تيك تالحنينا ورينا وردان تيرفنامنت الجسوم فرتنبيك تالجوفتيك وخنينا وبيا وحلوة فيرجن ماريا مسينا اللي انت في السماويت قدس اسمك تجي سالتناتك يكون لي تشوتين في السماء اقدر فلايت خبزنا كل يوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوهات علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهر الاسلام الداني امين. سليمة لك معايا بالقدس مملية ملايميك بركة انت في وسط النساء بركة الفرت على الجوفتيك جسو Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fissijata l-mewtana, amen. Gloria al Messier, l-Iben u l-Spiritu Santo. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Alla jwiet tal-Purgatorju, għatijom u malej il-mistier ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, Jistiħu ma fislim. amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missier tajnalla. ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddisalla. ħenna lina, Trinità qaddisalla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Qazzom Alla. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-Gezzatella. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li zid safja. itlob għalina, Om li zid nadifa. itlob għalina, Om bla theba. itlob għalina, Om li tistħuq l-mħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob għalina, Xebba li tistħuq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħuq kull faħija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħanina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mer tal-Qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-fertana. itlob għalina, Amar tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amar ta' kull grazzja. itlob għalina, Amar ta' kull tieba. itlob għalina, Wajda mistika. itlob għalina, Tori ta' David. itlob għalina, Tori ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka ta' rabta ġdida. itlob għalina, Bib ta' sema. itlob għalina, Juba ta' filodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Farġ tal-immigranti. itlob għalina, Farġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnu tal-insaja. itlob għalina, Sultana tal-Anġli. itlob għalina, Sultana tal-Patriarki. itlob għalina, Sultana tal-Profeti. itlob għalina, Sultana tal-Apostli. itlob għalina, Sultana tal-Martri. itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-Verġni. itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana imnislam najla wal taba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Paċi. itlob għalina, Ħarftallet neħidu mit-tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħarftallet neħidu mit-tad-dinja. isma'na nitolbuk mulej, Ħarftallet neħidu mit-tad-dinja. ħenna lina, Tupalina għaddi sammalla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilin għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
San Michel Arcangelo idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġergħu fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Slim għalik, ħarjis tal-Feddej u għarrus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq it-tajba, aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-koraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Torocco, itlob għalina. San Paul Messina, itlob għalina. San Publio, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Adriodata Pisani, itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġin u Omm, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-Anġlu qaddisin kollha tiegħu.